Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Jien Int. Nittama li tinsabu tajbin u li kellkom tmiem il-ġimgħa tajba u issa lesti u kkargati sabiex tibdew ġimgħa ġdida. Waqt il-programm tal-lum fil-imkien miegħi fl-ewwel parti tal-programm ser ikolli lil Father Lewis Mallija fejn miegħu illum ser nitkellmu dwar il-mużika fil-Qudiesa filwaqt li fit-tieni parti ser jerġa' jkolli llum lil Isqof ta' Għawdex Dun Anton Toma. Però ħanibdew bl-ewwel parti tal-programm illum. Father Lewis, illum f'dawn il-ftit minuti, hekk ser nitkellmu dwar xi ħaġa oħra li tisseħ waqt il-Qudiesa u proprju llum ħanaqbdu ma' xi ħaġa hekk ferriħija jiena xi meta nisma' sens ta' mużika iġġib li nissel fija sens ta' ferħ. Għal daqstant nistaqsi, għaliex il-mużika fil-Qudiesa? Mela, il-Qudiesa huwa biex ngħidu hekk mument ta' ferħ kif qed tajjeb inti għall-komunità. Mela, normalment kull knejjes għandhom l-isbaħ organi tad-dinja, ġifieri f'kull knisja, kull imkien fid-dinja fejn setgħu poġġew dawet mill-ikbar strumenti tal-mużika li għandha d-dinja organi. Kull tip, kull għamla, kull kobor u daqs, insomma. U allura jien niftakar mill-familja, insomma, aħna konna familja tal-mużika, konna ġol knisja, u l-knisja u l-mużika kienu identiċi. Ġifieri il-ġmil tal-kantu, tal-korijiet, u jiġu d-dar u rehearsals, u l-mużiċisti u rehearsals, u nannu għallimni kien kif indoq l-organi u kont niftakar kien għaddi daq stikka, mort indoq l-ewwel darba l-organi. Illa, dak il-ħoss kienet minġu dak il-pajpiet kienet fenomenu. Għalja, sallum għadni kważi jek xin niftakar fija jek esperienza ta' nostalġija kbira. Għalfej qed ngħidha din, jiena forsi kelli xorti li l-mużika u l-knisja jikbruġu fija, ġifieri parti minn demmi. Imma aktar ma beda jgħaddi żmien bdejt ninduna, isma'. Meta tmur il-knisja, Alla jridna niltaqgħu miegħu. U jekk il-laqgħa ma' Alla tkun waħda mdejqa, monotona, geddumek mal-art, m'intix dik xlaqi. Ma' Alla tista' tiltaqa' mdejjaq. Għandek x'għandek anke jekk marit, anke jekk mort titolbu biex jien naf jgħinek f'kull problema li tista' fid-dinja. Imma jekk temmen li dan huwa Alla, allora il-knisja hija l-bażi tal-ferħ, tal-festa, u allura parti mill-liturġija, kull tip ta' liturġija. Għandna dan is-sentiment ta' ħoss, ta' mużika, ta' kant, ġifieri flimkien nesprimu ruħna b'mod ferriħi, ġifieri, u dak hu il-mużika ġol knisja hija l-ferħ li ġej minn Alla li rridu ngħixu aħna issa hawnhekk fl-art. Tajjeb li ninnotaw li l-mużika ukoll li jkun hemm fil-Qudiesa jitvarja mill-istaġuni ħansejħulhom hekk mill-avvenimenti lill-Knisja mal-kalendarju tal-Knisja. Bħal pereżempju jiena fi żmien lajt qisu l-mużika tkun iktar mhux monotona, iktar taniket ħansejħu hekk. Mela, ħanibdew biċċa. Mela ħanitilqu l-liturġija tibda bl-avvent. Mela l-avvent huwa hemm dimensjoni ta' preparazzjoni. Allura l-mużika tal-avvent mhix bħal tal-miliet, fiha kemm karba, hija karba l-konverżjoni. Bl-istess maniera tar-Randan ukoll hija preparazzjoni għal Ġesu li jqum, bħalma l-avvent huwa preparazzjoni għal Ġesu li jitwieled. Allora qisu hemm sentiment minuri hekk ta' minor fil-minor tal-mużika li jtik il-karba għax stennija, għax qisu hemm xi ħaġa ġejja. Imma imbagħad twaslek biex il-glorja tal-lejl tal-miliet, il-festa ta' meta twieled Ġesu, qisu tiġi festa eterna. U r-Randan hekk ukoll. Ir-Randan huwa aktar bikkja qawwija kontra biex ngħidu hekk it-tbatija, d-dnub tal-bniedem, ġifieri Ġesu ġie ħajissallab. Imma mbagħad meta jqum l-istess il-glorja, immaġina l-glorja ta' Handel, ġifieri tant inkitbu mużika sabiħa, kant meravigliuż ta' kif il-komunità tesprimi ruħha. U allura dak is-sentiment ta' mixja, ta' festa, il-flimkien inħossuha fl-emozzjoni għax jien naħseb parti minna din li tkun temmen u li tiltaqa' f'komunità hija l-emozzjoni li titħoss. Kultant jiena naħseb aħna tikka tal-West din tajnija naqqa mis-sistema, ġifieri kważi l-emotions are out of the system. U fil-verità x'niftakru aħna minn tant avvenimenti li ngħaddu minnhom, mhux l-emozzjoni li tħoss dak il-mument. Ġifieri jien niftakar darba kont qiegħed il-Pakistan u qed inkantaw propju kien fi żmien il-ġimgħa l-kbira. Imma n-nies qed jibku, ġifieri l-emozzjoni tal-mument, ġifieri itqanqil li l-mument tqil, il-mużika hekk, ġifieri bil-bikkja tagħha
poġġiet fin-nies kienet sentiment ta' dak il-ħin, ġifieri li Kristu veru qed imut u Kristu veru qed isalvana bit-tbatija kollha tiegħu u jisu diħel fit-tbatija tagħna. Allora l-emozzjoni tik il-kulur li inti dak li qed tgħix huwa reali. Imma mbagħad matul is-sena kollha għandna ħafna kan sabiħ bil-Malti. Kan sabiħ li ġej u ritna minn postijiet differenti jenna Ingliż, Spanjol, Taljan. Imbagħad għandna jisu sentiment mal-kant ta' parteċipazzjoni, ġifieri idealment kulħadd ikanta, ġifieri, imma mbagħad hemm sentiment ieħor li kultant tiskot u tisma' n-nies qed ikantaw, pereżempju jkollok kor sabiħ. Ġifieri kważi hemm il-mistiċità, hemm il-misteru ġol ferħ li inti kważi qed taffaxxina ruħek, tistaġib qudiemu, mhux tidħol fih. Meta tipparteċipa tidħol fih. Minn aħna kull komunità flimkien nħossuna tajjeb, il-fida qed issuqna lejn xi ħaġa x'inhi. U allura tipparteċipa. Imma l-punt ieħor huwa il-liturġija tina dan il-parti mistika wkoll li toqgħod kwiet imma kważi fil-misteru qed tistaġeb u qed tħoss l-immensità ta' dan Alla f'dan il-kor sabiħ jenna fil-mużika sabiħ l-orgna qed idoq li qed tgħix dak il-moment. Father Louis, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek jekk nittama li permezz ta' din dawn il-ftit minuti osra n-nies jipparteċipaw ukoll permezz tal-kant waqt il-qudiesa. Ħanaddu issa l-waqfa qasira u ngħaddu għat-tieni parti tal-programm tal-lum. Lura l-waqt il-programm jenent, grazzi li qegħdin issegwuna. Illum ser inkomplu niddiskutu mal-Monsignor Eċċellenza Isqof Tgħawdex Dun Anton Toma. Illum ser niddiskutu suġġett ieħor mill-aktar interessanti u mill-aktar relevanti fid-dinja ħansejħula hekk li qegħdin ngħixu illum. Illum ser nitkellmu dwar il-paċi. Monsignor Lonet, grazzi li għal-ġimgħa oħra ġajt il-qajt l-istedina tagħna. U wara il-ġulonet il-ġimgħa l-oħra kellna feedback mill-aktar interessanti għax ilqatna lil diversi nies hekk dwar ir-realtà tagħhom li jkunu qegħdin jgħaddu mill-ħajja tagħhom u llum suġġett ieħor li forsi qegħdin il-kol kemm aħna nisimgħu dwar gwerra. Imma sfortunatament ma tantx nisimgħu dwar il-paċi. Qisu il-bniedem dera jisma' dwar konflitt u nsejna n-naħa l-oħra tal-munita li ġib miegħu il-paċi li nkunu ngħixu fil-paċi. Naħseb li nitkellmu dwar il-konflitt jew dwar il-gwerra tant kemm inħossu l-bżonn tal-paċi. Naħseb li il-kol kemm aħna naħseb konvint minna li almenu din naħseb li niftehmu fuqha naqblu fuqha li l-kol kemm aħna inħossu li jekk ikun hemm il-paċi fid-dinja inqas ma jkun hemm konflitti aktar l-umanità tkun tista' tipprogredixxi timxi l quddiem. U allura aktar kull bniedem individwali iħossu sew fil-ħajja tiegħu fl-istorja tiegħu li jgħix. Meta qegħdin nitkellmu dwar il-paċi, qegħdin nitkellmu dwar sentiment jew ftehim. Kiena naħseb iż-żewġ aspetti huma importanti meta nitkellmu mill-paċi. Aħna fil-ġranet tal-miliet infakru lill-anġli li fuq l-art ta' Betlem kantaw paċi fl-art lill-bnedmin li jħossuhom maħbubin minn Alla. Hija paċi mhux biss komunitarja, paċi bejn il-bnedmin, imma wkoll paċi individwali. Ngħidulha mhux biss interrelazzjonali, imma wkoll intrapsikika. Ġifieri xi ħaġa li kull persuna tħoss għalija. U aħna nafu li ħafna drabi jkun hemm problemi jew konflitti bejn il-persuni. Normalment fil-frattemp ikun hemm ukoll problemi u konflitti fil-persuna individwali. Jiġifieri il-konflitt intrapsikiku, il-konflitt fil-persuna iġib konflitti bejn il-persuni. U l-konflitti bejn il-persuni ma jħallux bi kwieta, ma jħallux fil-paċi l-persuna. Da xej komplikata din. Ma fl-istess ħin hija r-realtà sempliċi tal-ħajja ta' kuljum. Mod sempliċi ħafna meta jien ikolli xi ngħid fejn fien mal-mara tiegħi jew mar-raġel tiegħi, jien se jkolli konflitt fiha wkoll, mhux se nkun sew fiha wkoll fiha nnifsi wkoll. Meta jkolli l-konflitti tiegħi fejn fien imdejjaq fuq xi ħaġa, ġrat li xi ħaġa fuq ix-xogħol jew ħadd żball,
li issa qed nipprova nara nkisser rasi kif se nirranġah, dak il-konflitt se nġorru kull fejn immur. Se nġorru fil-familja, se nġorru ma' tfal, ma' wliedi, se nġorru mal-ħbieb. Ġifieri biex persuna tkun fil-paċi, trid li jkollha relazzjonijiet tajbin ma' kulħadd. Idealment il-persuna tkun fil-paċi meta tkun rikonċiljata magħha nfisha u rikonċiljata mal-oħrajn. U sintendi rikonċiljata ma' Alla, ġifieri naħseb illi però Alla jkun kontent jekk aħna nkunu rikonċiljati ma' nfusna mal-oħrajn, żgur li jħoss li nkunu rikonċiljati miegħu jekk inkunu fil-paċi ma' nfusna mal-oħrajn. X'inhuma fl-opinjoni tiegħek dawk il-fatturi li l-bniedem qed itelfulu l-opportunità u l-vantaġġ ħansejħulu hekk li jkun fil-paċi? Hija komplessa wkoll il-mistoqsija u allura komplessa il-risposta, komplessa ħafna. Naħseb li l-bniedem tal-lum għandu bżonn jitgħallem almenu meta jikber għax meta tkun żgħir tkun iktar diffiċli. Imma meta nikbru għandna bżonn nitgħallmu nilqgħu lilna nfusna. Inħobbu lilna nfusna. Naċċettaw lilna nfusna tassew. Għax is-sors prinċipali tal-konflitti kemm interjuri kif ukoll mal-oħrajn u propju innuqqas ta' rispett lejna nfusna. Ħanġib eżempju sempliċi ħafna. Mela jien jidirli għax minix kuntent bija nnifsi, għax jidirli li jekk naqla 50 euro, 60 euro oħra fil-ġimgħa jidirli naħseb li nkun aħjar, imma propju għax nħares bajnejn forsi ħaddieħor, forsi anki b'mod żbaljat, lejn il-paga li naqla u ngħid il-paga tiegħi baxxa, allura x'nagħmel? Jinħoloq fiha sens kbir ta' arriviżmu, jinħoloq fiha sens kbir ta' kompetizzjoni. U nibda nikkompiti ma' sħabi ta' fuq ix-xogħol u jibda jinqala l-inkwiet, nibda ngħir u xejn. Interessanti għax is-sors jew wieħed mis-sorsi, ma nistax ngħid li hu s-sors, wieħed mis-sorsi tan-nuqqas ta' paċi u propju in-nuqqas ta' mħabba sinċiera vera ta' akkoljenza ta' nfusna. Fi kliem ieħor, forsi iktar preċiż, meta l-bniedem ma jħarix lejh innifsu bl-għajnejn ta' min għamlu. Min għamlu li l-bniedem jarah sabiħ kif inhu. Iħobbu kif inhu. Il-bniedem sfortunatament ħafna drabi influenzat mill-ġudizzju ta' dawk ta' madwaru jara lilu nnifsu ikraħ u hemmhekk jibda l-inkwiet kollu. Il-bniedem jidneb u jiżbalja mhux għax hu ħażin, imma skużani l-kelma għax inbiċilli, għax injoranti. Għax għalhekk imbagħad tispiċċa tagħmel il-ħmerijiet propju għax nispiċċaw, tkellem minni ġifieri nagħmel il-ħmerijiet għaliex għax minix dejjem konvint biżejjed li I am lovable jien maħbub, Alla jħobbni. U din hija sors kbira ta' paċi. Il-bniedem qisu il-ġen tal-madwar, il-konsumiżmu, il-ħajja maġra li qegħdin ngħixu, qisu m'għadux jara fis-sabiħ tiegħu u ħin kollu kważi iddisprat il-bniedem. Ġifieri, issa aħna bħala bnedmin kif għandna insibu l-ħin li nikkalmaw u ngħidu u narfuha li din id-diffikultà li m'għandniex il-paċi vera ġewwa qalbna. Naħseb illi jien iltqajt ma' ħafna persuni li għandhom il-paċi f'qalbhom u interessanti għax għandhom il-paċi minkejja pereżempju li għaddejjin minn mart, għaddejjin minn problemi, forsi għaddejjin anke minn konflitti ma' persuni oħra. U għandhom il-paċi. Il-paċi, jien nħobb nagħmel distinzjoni bejn il-paċi u l-pjaċir. Il-paċi mhix il-pjaċir, mort ħadd pjaċir. Tmur tieħu pjaċir tmur tagħmel ġimgħa holiday x'imkien ħadd pjaċir. Imbagħad meta tiġi l-aħħar ġurnata jew ta' qabel tal-aħħar tibda tisħed il-mument li titterġa' lura. Jew tibda diġà tipprogramma u tippjana meta, għaliex għax dik il-ġimgħa ta' pjaċir kienet ġimgħa ta' alienazzjoni. Mhux ta' paċi. Il-paċi tirreżisti tibqa' hemm anki meta tkun għaddej minn diffikultajiet, minn problemi. Hija dik is-sigurtà, dik is-security profonda. Il-psikoloġi jitkellmu minn wieħed mill-iktar bżonnijiet importanti tal-bniedem huwa fl-ewwel ġranet ta' ħajtu,
Per eżempju, Erikson, per eżempju, isemmi l-importanza tal-bżonn tas-sigurtà. Dan il-paviment li jisu inti fuq u tħossok sot, tħossok li qiegħed, tħossok f'postok. Naħseb dan għalina għandu jkun iċ-ċertezza li aħna maħbubin. Sfortunatament m'għadniex inġibuha mill-esperjenza ta' relazzjonijiet fil-familja. Imma rridu naħdmu għalija u nġibuha bil-mod bil-fidi falla, il-mixja tal-fidi, meta nemmen li Alla tassew li jħobbni. Dik toħloq li s-sigurtà enormi, bażi, soda, li fuq mbagħad u li tibqa' li tirreżisti anki ħafna drabi għal maltemp, għad-diffikultajiet. Is-sigurtà tnissel fina ekku sens ta' paċi, però qegħdin ngħixu fi żminijiet fejn inħossuna minkejja li hawn ħafna miżuri f'posthom sabiex inħossuna siguri, qegħdin inħossuna beżana, il-bniedem jgħix f'din il-biża' minn diversi affarijiet. Kif l-għonet x'inhuma fl-opinjoni tiegħek, x'inhuma l-aktar affarijiet li qegħdin il-beżżaw il-bniedem u li qegħdin innaqsuh milli jħoss dan is-sens sabiħ u veru ta' paċi? Jista' jkun hemm diversi biżgħat, jiena se nsemmi dawn li jiġuni f'moħħi u forsi huma mill-iktar jiena ltqajt magħhom mill-esperjenza tiegħi ta' relazzjonijiet mal-oħrajn. Biża' li jiena nħossu u nmissu u narah ħafna. Imma il-biża' il-mistoqsija imma jien għandi posti fid-dinja jew le. Hemm posti fid-dinja jew le. U jekk hemm posti x'post għandi fid-dinja. Dan narah mod speċjali bejn l-età ta' 10-11 sena u l-età ta' 25-30 sena. Hemm posti fid-dinja jew le. U din il-mistoqsija mbagħad tesprimi ruħha fil-varjetà kbira ta' esperjenzi li ż-żgħażagħ tagħna jagħmlu. Iridu jippruvaw. Hemm bżonn li jippruvaw. Jiena ġifieri inħoss ħafna magħhom fis-sens ma nikkundannawhomx assolutament għax dan il-bżonn tagħhom, dan il-bżonn importanti li jisma' jien hemm posti fid-dinja jew le. U sfortunatament xi ħadd jasal biex jgħid le m'hemmx posti fid-dinja mbagħad jiġri, unfortunately, sfortunatament. Imma din nara waħda mill-biżgħat il-kbar pereżempju tal-ġenerazzjoni żagħżugħa. Imbagħad diffikultà oħra li nara fid-dinja ta' żmienna, pereżempju, hija l-biża' tal-inseriment soċjali. Fi kliem ieħor, imma jien bħall-oħrajn jew le. Jien milquh mill-oħrajn jew le. Jiena ninserixxi ruħi fis-soċjetà jew le. Jew għandi xi ħaġa inqas minn ħadd ieħor. U hemmhekk allura jidħlu kull tip ta' kompetizzjoni, mod speċjali fuq il-livell ta' apparenza, fuq il-livell ekonomiku pereżempju. Importanti li wieħed jasal, li wieħed ikollu, li wieħed jakkwista, li wieħed. U din l-istess toħloq fina mbagħad ħafna ansjetà. Għax hija il-problema hawn li dawn il-mistoqsijiet l-ebda stat jew oġġett mhux se jirrispondi għalihom. Jiġifieri jekk jien ngħid isma' jiena biex jekk ikolli din l-erġi fija, li biex inkun sew jew biex inkun fil-paċi rid ikolli ħafna flus, lanqas il-miljuni mhux se li poġġuni f'sitwazzjoni li nkun sew. Għaliex għax mhux l-istat ta' rikkezza jew l-oġġett li se jkolli se jpoġġini lili fis-sigurtà. Le, id-domandi wisq ikbar il-mistoqsija li hemm fiha wisq ikbar minn dak il-risposta tista' ħatini. Ġifieri hija kwistjoni ta' il-mod kif nara. Il-problema qiegħda fin-nuċċali, mhux barra qiegħda fija, fil-mod kif qed nara jien u kif qed niġġudika jien l-affarijiet ta' madwari. Dawn narahom żewġ biżgħat kbar. L-adulti l-adulti jipprojettaw ħafna fuq it-tfal pereżempju. Allura jridu li t-tfal jagħmlu l-università, it-tfal jistudjaw, it-tfal jkollhom job li jirrendi, jiġifieri mbagħad aħna ma ngħixux wieħedna, allura ninfluwenzaw dawk ta' madwarna bil-biżgħat tagħna. Monsinjur, ħammorru għal waqfa qasira ta' riklami eżattament kif niġu lura nkomplu bid-diskussjoni tal-lum. Ibqgħu magħna.
lura l-waqt il-programm Jien, grazzi li qegħdin issegwuna qabel ma nkomplu bit-tieni parti tad-diskussjoni tal-lum nixtieq infakkarkom fil-paġna tal-Facebook tagħna Jien idħlu hemmhekk u tkunu tistgħu issegwuna dak kollu li nkunu qegħdin intellaw minn ġimgħa għall-oħra. Infakkarkom ukoll fl-app li intom tistgħu tniżlu fuq l-smartphones tagħkom bissima.mt fejn it-tim tal-produzzjoni CPI Media jkun qiegħed itella dawn il-programmi li huma jitellaw fuq stazzjonijiet diversi kif ukoll tistgħu issegwu l-quddiesa tal-ġurnata jew forsi taqraw xi ħsieb tal-jum li jista' jagħtikom dak il-mistrieħ fil-ħajja tagħkom. Flimkien miegħi fl-istudju llum għandi lill-Monsinjur Tawġel, lill-Monsinjur Eċċellenza Isqof Tawdeġ Dun Anton Toma fejn flimkien miegħu llum qiegħda niddiskuti s-suġġett tal-paċi. Monsinjur, nixtieq l-istan li nibdew din il-parti tad-diskussjoni bi kwotazzjoni li qal Papa Franġisku. Papa Franġisku jgħid hekk, "For war is never on the side of men. It does not look at the real life of people but places partisan interests and power before all else." Kif ħanifhmu għadi? Naħseb sempliċi ħafna biex nifhmuha, m'hemmx għalfejn immorru għall-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Biżżejjed nħarsu lejn il-konflitti pereżempju fuq il-wirt. Inpoġġu l-flus qabel il-fatt li aħna ħwa. Qabel il-bniedem hu x'se takkwista qabel il-persuni. Sempliċi. U jiena nkun kuntent nitlef persuna jew persuni għal forsi ftit euros. U kieku jkolli bżonnhom kieku mejjet għalihom ngħidlek orrajt għandek raġun. Għandek raġun, ġifieri għax m'għandekx tiekol, m'għandekx fejn toqgħod. Imma ħafna drabi dawn il-ġliediet isiru meta aħna tranquilli f'darna, meta aħna għandna d-dar tagħna, għandna x'nieklu, għandna xogħol stabbli u hija ħasra nidħlu f'dawn l-inganni, f'dawn l-illużjonijiet u nittilfu persuni li ma tixtrihomx bil-flus. Aħna l-bnedmin jew persuna li tħoss li verament għandha l-paċi f'qalba u tgħix fil-paċi. Kif tista' tinfluwenza persuni oħrajn? Ġifieri jiena pereżempju persuna li għandi l-paċi, kif nista' nbiddel persuna li ma tarafx li għandha l-paċi, ma tgħix fil-paċi? Jiena naħseb opinjoni f'ira tiegħi jien naħseb illi m'hemmx għalfejn tipprova, naħseb li l-paċi tittieħed. Naħseb li wieħed iħossa. Naħseb m'hemmx għalfejn li wieħed joqgħod. Naħseb li l-mod ta' kif persuna li għandha l-paċi iġġib ruħha mal-oħrajn minnha nfisha dik il-persuna tirradja madwarha paċi, toħloq paċi. Naħseb li anzi xi drabi jekk tipprova toħloq u tipprova tkun kreattiv jew tivvinta xi ħaġa biex iġġib il-paċi jew biex tagħmel il-paċi, naħseb xi drabi ikun tikkomplika iktar is-sitwazzjoni. Ħafna drabi sintendi jiddependi mis-sitwazzjoni li tkun għax imbagħad ikun hemm sitwazzjonijiet fejn fin ta' konflitt, pereżempju bejn il-koppja, li jkun hemm bżonn li xi ħadd jidħol u jgħin. Imma jisu l-mistoqsija kienet iktar rigward persuna li għandha l-paċi kif tista' tgħin jew kif tista' tinfluwenza lil oħrajn biex ikollhom il-paċi. Allura naħseb li l-istess persuna, l-istess personalità tagħha, l-istess attitudnijiet, sentimenti, ħsibijiet, deċiżjonijiet, għażliet tagħha, l-istess relazzjonijiet tagħha jkunu xi ftit jew influenzati mill-paċi li tkun iġġor fiha l-persuna. Il-mixja tal-fidi tgħin biex persuna jkun fil-paċi u jitrasmetti dan is-sens. Aħna nemnu li ma mhux għax nemnu hekk għax ġifieri nafu li Ġesu huwa veru s-sultan ir-re tal-paċi ġifieri. Il-paċi ta' Ġesu hija paċi at a cost, ġifieri mhix paċi cheap. Tanti li ġifieri il-paċi hu ġaba billi kien kapaċi u f'saħħtu biżżejjed biex jieħu fuq il-konsegwenzi tal-interessi, tal-egoizmi tal-oħrajn. U ħadhom fuqhom hu. Ħafna drabi hawnhekk aħna nibdew nirribellaw, ġifieri kif jista' jkun imbagħad jien il-konsegwenza ta' żball ta' ħaddieħor.
Imma il-persuna ta' Ġesu lilna fl-attitudnijiet tagħha mhux biss titrasmettilna l-paċi, ma tallimna lilna wkoll tatina skills kif ngħinu għall-paċi. Imbagħad il-fidi u forsi jiena li l-iktar ħaġa importanti hekk u forsi anke skoperta personali, fis-sens jisu naqsam ftit esperjenza intima personali. Naħseb meta jisu skoprejt jew meta bdejt it-triq ħanejdu hekk għax lanqas nista' ngħid li skoprejt għal kollox. Skużawni, meta bdejt it-triq illi jisu din il-mixja li fija ninduna kemm iħobbni Alla, kemm jien maħbub, mod gratuitu u mingħajr kundizzjoni u dejjem kontinwament, mingħajr ma jistenna xejn minn għandi, jiena naħseb li hija waħda mis-sources il-kbar tal-paċi li jista' jkollu l-bniedem, jista' jkollna bħala bnedmin. Dawk forsi li qegħdin isegwuna u jgħidu jiena fil-ħajja tiegħi tant ngħaddi minn momenti ta' diffikultà ta' problemi, ma jistax ikun li jiena insib din il-paċi. Jiena dejjem inħossni imdejqa f'kunflitt miegħi nnifsi, f'kunflitt mal-qraba, mal-familjari tiegħi. Hemm tama li jew wieħed għandu jaqta' qalbu. Le, hemm tama u mhux tama biss, jiġifieri hemm almenu hemm iċ-ċertezza li jiena nista' naffronta d-diffikultajiet u l-problemi b'differenza mod ieħor minn kif qed naffrontahom. Ħafna drabi kif semmejna diġà fi programm ieħor, il-diffikultà tkun illi jiena nkun qiegħed nistenna kważi b'mod infantili jew b'mod illużorju illi s-sitwazzjonijiet ta' madwar jinbidlu awtomatikament. Imma din mhix ir-realtà. U lanqas hawn ma jidħol Alla jidħol mhux biex ibiddel ir-realtà ta' madwari, imma Alla jiġi biex lili jgħin naffronta r-realtà ta' madwari kif inhi. Bil-problemi u d-diffikultajiet kollha li fija. Ġieli naħseb li l-kelma paċi sirna nużawha, jew għadna nużawha biss. B'mod infantili li jekk it-tfal fl-iskola ġildu ma' xulxin ngħidu morru għamlu paċi flimkien. Pereżempju anke fil-Qudiesa, kemm il-darba nużawha, paċi miegħek, imma b'mod frivolu jisu ma nifhmux. Kif x'taħseb dwar dan? Jien naħseb li meta ngħidu kelma paċi u ngħidu l-kelma l-ferħ u l-kelma mħabba joverlappjaw ħafna fuq xulxin. Il-paċi hija bżonn ta' kull persuna li jkollu l-kwiet fih u madwaru. Il-kwiet mhux fis-sens ta' nuqqas ta' storbju, imma nuqqas ta' storbju fejn tidħol verament dik is-serenità li kull bniedem jixtieq u jħoss li għandu jkollu bħala dritt fih. Allura meta aħna ngħidu il-paċi, pereżempju l-paċi li nagħtu fil-Knisja, dik hemmhekk għandha sinifikat qawwi ħafna. Il-paċi miegħek aktar milli hija sempliċement il-paċi qed ngħidlek isma' jalla il-mulej ikun miegħek u billi l-mulej ikun miegħek ikollok il-paċi. Ġifieri xi ħaġa wisq iktar profonda minn sempliċement isma' awgurju, mhix awgurju. Imma hija proprju isu konsenja li aħna nagħtu lil xulxin, għotja li aħna nagħtu lil xulxin tal-mulej, fl-aħħar mill-aħħar aħna nagħmlu parti u xek aħna li nemmnu nagħmlu parti minn dan Ġesu, minn dan il-ġisem ngħidu l-mistiku ta' Kristu. Allura isu aħna ngħinu jew nfixklu lil xulxin filli jkun hemm Ġesu preżenti f'nofsna u allura filli jkun hemm jew ma jkunx hemm il-paċi. Sabiex nibdew nagħtu l-aħħar messaġġ għall-programm tal-lum, il-bniedem kif ħajkun strument vera ta' paċi? Forsi influenza mill-esperjenzi tiegħi personali inħoss li il-paċi trid tibda bir-rikonċiljazzjoni tagħna ma' nfusna. Billi aħna verament nilqgħu lilna nfusna. Kemm hawn minna li forsi niddejqu jew ingergru fejn fien minħabba karattru personali, jew minħabba l-apparenza fiżika, forsi nixtieq li nkun ftit itwal jew ftit iqsar, li nkun ftit iktar irqiq milli jien jew irqiqa iktar milli jien. Kemm minna ngħixu f'konflitt diġà ma' nfusna.
u ma nieħdux ma jkollniex ħnina minna nfusna, nħobb nuża din il-kelma. Kultant il-persuna tagħna stess titlob l-istress x'inhu, l-lejja x'inhi, id-depression x'inhi. Hija karba tal-persuna li hemm fiha, isma' please, ħajkollok ħnina minni, please, għandi bżonn ta' ħnina tiegħek. Ġifieri li aħna rridu nkunu nuru ħnina ma' nfusna. Imma din kif se nġibuha? Mhux faċli. Li nħarsu l-fuq u nitolbu ilu jew aħjar ngħidulu qatina li nħarsu lilna nfusna kif tħares lilna jint. Ma ninsewix din aħna il-mekkaniżmu ngħidulu tal-mirroring inħadmu ħafna meta nkunu żgħar. Ġifieri jien meta nkun żgħir biex inkun naf għamilt xi ħaġa tajba jew ħażina nħares lejn il-mami. U għajnejn il-mami jgħiduli jien x'jien, inix tajjeb jew ħażin. Għajnejn il-mami jgħiduli if I'm okay jew le. U interessanti għax din ħafna drabi nibqgħu nkaxkruha. Ġifieri meta ngħidu nagħtu każ ħafna ta' x'inhu ma jgħidu l-oħrajn fuqna. It is a question of mirroring. Għadna ngħixu. Iwa allura jien nagħmel mirroring miegħek, nagħmel mirroring u ma nagħmilx mirroring ma dak li għamilni. Ġifieri ma nippruvax inħares imment kif tħares lejja. Monsinjur, grazzi ħafna tad-diskussjoni li kellna llum. M'għandix dubju li daw kollha li qegħdin isegwuna ħadu xi spunt li forsi tistgħu hekk tgħixuh matul din il-ġimgħa li ġejja. Sfortunatament il-ħin kontrina wasanna fit-tmiem ta' programm ieħor għal din il-ġimgħa. Qabel ma nikkonkludi nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tiegħi Evi għal ħwejjeġ kif ukoll it-tim tal-produzzjoni CPI Media. Ma fadalli xejn li fre nagħmel appuntament għal magħkom għal ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Niltaqgħu.